Mikil Gallia, inti interessat f'daw l-affarijiet, f'daw il-mostri dal-folklor Malti nistgħu nsejħulu daw il-ħrejjef u daw l-istejjer. U fil-fatt inti għandek xi strixxikli fuq daw l-affarijiet ukoll, hux vera? Ekku hija. Dana l-interess tiegħi ħanibda forsi mill-interess tiegħi kif ġi. Għax waħda mill-affarijiet inħoss li hawn nuqqas tagħha għaliex għandna ċerta ħrejjef Maltin illi m'għadhomx jingħadu. Jiena kelli jom meta konna żgħar kienet taqralna daw il-ħrejjef mis-sirrijietna jgħidulhom, ġifieri illi kienu pubblikati minn Patri Manuel Magri fil-bidu tas-seklu l-ieħor. U dawn huma uniċi, ġifieri għalkemm hemm xi wħud minnhom jixbħu lill-ħrejjef ta' barra, bħal dawk li kienu ġabru l-aħwa Grimm, imma dawn għandhom partikolaritajiet Maltin ħafna, ġifieri. U jiena trabbejt bihom, ġifieri meta konna żgħar ommi kienet tirrakkontalna, kienet taqra propja, imma ommi wkoll min-naħa tagħha kienet ġabbita minn missiera. Missiera daw kienu fil-Ħamrun u biex jiġbor it-tfal kien għal-Rużarju dak iż-żmien qabel ma jgħidilhom ngħidu Rużarju, qabel ngħidu Rużarju u mbagħad ngħidilkom ħrafa, storja. U kien jgħidu Rużarju u mbagħad kienu kulħadd it-tfal dak fit-triq jinġabru fuq madwar Nannuwi fuq l-għadba u jgħidulhom ħrejjef ta' seba' tronġiet mewwija, ta' balmis, u daw l-ħrejjef interessanti ħafna li illum anka biex issib tixtrihom ma ssibhomx daqshekk faċli għalkemm kienu reġgħu ġew pubblikati mill-PG u forsi qed baqa' xi ftit kopji jiġru l-ewwel imma jista' jkun li anka dak il-ktieb spiċċa. Insomma, ġifieri l-interess tiegħi il-fantasija kienet tixel b'daw il-ħrejjef u baqgħu dejjem ibernu ġo moħħi ġifieri. Barra minn hekk ġifieri kont naf ċertu karattri għax meta kont tant imur in-nanna aħna qatt ma kellna bir id-dar, imma in-nanna kellha l-bir u dejjem kienet tgħidilna biex noqogħdu attenti ma mmurx nixxabtu għax hemm il-bellija u tiblana. Ovvjament il-ħares u daw l-affarijiet ġifieri kbirt xi ftit bihom, ġifieri ma mbagħad tallim b'karattri oħra li ma kontx naf bihom għax ovvjament hemm mhux ħażin. Ġifieri. Allura ġifieri dal-interess baqa' dejjem fija u meta kbirt u rajt li daw l-affarijiet kienu qed jispiċċaw qed jintilfu u t-tfal ishom laqqas jafu jekk isemmilhom daw il-karattri qas jafu x'inhuma bellija, il-ħares, il-gawgaw. Forsi għax dil-ħaġa ma nippruvawx nimbuttaw xi forma ta' pubblikazzjonijiet li jistgħu jarġgħu qajmuhom daw il-karattri. Da m'għamiltux waħdina, għamiltu flimkien ma' ħabib tiegħi Giusi Gatt li huwa studjuż tal-folklor fost affarijiet oħra u wkoll kuġinuh ċertu Raymond Aġus illi ddeċidejna biex nibdew daw aħna nsejħulhom strixxikli li huma sensiela ta' stampi li rrakkontaw storja sewwa ngħidulhom comics ukoll. Illi dawn il-comics idaħlu fihom dawn il-karattri Maltin sabiex ovvjament aħna mhux qed nimmiraw għat-tfal, qed nimmiraw għall-kbar ġifieri b'dawn il-comics, aħna nsejħulhom comics tas-sikkina wkoll l-isem tagħhom. Indirizzat għall-kbar, għax il-kbar għandhom bżonn ukoll ħafna anke minn tal-ġenerazzjoni tiegħi ġifieri naħseb kibru mingħajr din l-informazzjoni dal-kulur partikolari ta' dawn il-karattri. U dawn huma ġifieri aħna bdejna dan ix-xogħol jidirli fl-2006 bdejna nippubblikaw l-ewwel comics tagħna. Għandna il-gawgaw u l-imlejka wieħed mis-sensiliet li nippubblikaw miktub minn Giusi u għandna wkoll Cranium
li huwa jiffoka fuq 3 żgħażagħ fit-tizzi illi idoqqu mużika rock però għandhom l-abilità illi jaraw daw il-karatteri tal-fantasija illi qed insemmu aħna ġifieri insomma u l-istejjer jimxu hekk u ma b'mod kif leġġer ħafna sew mhux qed nippruvaw aħna nagħlmu bihom jew xi ħaġa ġifieri anzi pjuttost nippruvaw ndaħlu ċertu umorizmu biex dak li jkun jieħu pjaċir il-komik kif jista' jgħidilna Lori ġifieri għax huwa dertant kbir tal-comics. Il-komik huwa fih innifsu għalkemm jista' tagħllem minnu wkoll imma ġifieri importanti li inti tuħu pjaċir huwa forma ta' divertiment tajjeb ħafna u għal min ikun irid jarah. L-aħħar li konna hawnhekk semmejna bażikament għaw jisu viċin fuq 100 differenti karattri u hekk. Testa forsi ma nafx taħseb Joran jgħidilna xi tnejn l-iktar popolari, forsi għas-semmija, jkunu jafu. Nistgħu nibdew bil-bellija, l-iktar naħseb l-iktar forsi waħda li għadha forsi ħajja fuqhom xi nies. Il-bellija hija karattru illi jgħix fil-biċċa kbira fil-bliet urħula ħafna drabi fil-bir, sewwa ġifieri din hija ħlejqa illi ssiba fil-bir. U ħadd eżatt ma jaf eżatt il-forma tagħha għax ma tarajx l-idea tagħha illi hi tiġbdek biex għax tibilak. Kienu jbeżżaw tfal biha u għandha da simbolizmu illi l-bellija isa parti mill-mewt sewwa ġifieri għax jew ir-riskju tal-mewt, allura hija xi ħaġa tal-waħx li tbeżza. Il-forma tagħha hemm min jgħid jiġifieri li għandha forma ta' serb. Għax fil-bir kienu jħobbu jitfgħu dis-sallura, is-sallura kienu jitfgħuha biex tiekol xi insetti jew xi ħaġa li kien ikun hemm fiha għax il-bir kien sors ta' ilma biex jixorbu minnu, ġifieri kien importanti li jkun nadif, u kienu jitfgħu dis-sallura fiha biex iżżomm il-bir nadif. U forsi li ħarġet ukoll itwaħdet ma' din l-idea tas-sallura u forsi ħaduha li din il-bellija hija forma ta' serb. Ġifieri. Karattru interessanti ħafna il-bellija. Insibuha anke f'waħda mill-ħrejjef ta' Piżani, George Piżani l-Awċi, fejn dik kien hemm isa bħal għajn li kienet belet xi 7 taħwa bniet hemmhekk ukoll, ġifieri l-istorja qiegħda waħda mill-kotba tiegħu. Karattru ieħor huwa il-Gawgaw illi dan sa ftit ta' mhux ftit, ċertu naħseb il-Gawgaw kien b'saħħtu ħafna bħala twemmin. Jekk immorru lura jisum xi 100 sena jew 80 sena naħseb jiena, ġifieri naħseb da beda jintilef wara l-gwerra jew forsi wara l-ewwel gwerra dinjija isa naħseb jien il-ħaġa il-ħajja bdiet isir iktar moderna u daw twemmin ma baqgħux jemnu fihom, ma kienu jemnu ħafna bil-Gawgaw. Il-Gawgaw kien karattru li kienu jgħidu li min jitwielet fil-lejl tal-miliet kien isir Gawgaw. U normalment di taffetwa l-subin biss, ġifieri tkun tifel, ġifieri ma tkunx tifla u ssir Gawgaw, ġifieri għas-subien kienu japplikawha, għalhekk it-tifel jitwielet fil-lejl tal-miliet isir Gawgaw. U meta jikber bla ma jkun jaf kien meta fi żmien il-miliet kien jinbidel joħroġ il-barra mid-dar u jagħmel affarijiet tal-eġubijiet. Itir u daw l-affarijiet kollha ġifieri, mbagħad jidħol lura xi nispiċċa l-lejl filgħodu u ma jkunx jaf x'għamel u x'm'għamilx. Ġifieri, u kienu jgħidu li biex tfieq minn din il-kondizzjoni rid tot l-qarbiel tal-bjedja sewwa dak l-qarbiel kbir u tittoqob tiegħu.
biex tfiq. Kienet waħda mill-folklor ta' dak iż-żmien. Interessanti li Juicy Gad li għad kif semmejtkom li konna qed nagħmlu daw il-comics flimkien. Għamel studju daqsxejn iktar interessanti fuq il-Gawgaw u sab li il-Gawgaw seta kien personaġġ mitoloġiku tal-qedem. Għaliex aħna għandna kewba sewwa li ħafna mis-sajjieda kienu jafuha sewwa dil-kewba, kienu jgħidula il-kawkaw. Il-kawkaw kienu jgħidula u kienu jinnafikaw biha f'ċertu żminijiet tas-sena. U dil-kawkaw kienet propju tixref fuq ix-xefa, kienet tibda tidher fi żmien il-miliet, lejn żmien il-miliet, u mbagħad tinżel lejn u tisparixxi ma tarajx iktar lejn frar bejut ieħor. Ġifieri. Allura jista' jkun ġifieri għax minn studju li għamel sab li kien hemm xi kitbiet tal-Babilonja illi kien hemm dal-karattru li kellu kien impenġi ġifieri u kien qed iġor daw l-affarijiet li iġor il-Gawgaw x'il-Gawgaw barra li qed ngħidu dat-tifel illi isir Gawgaw hemm il-Gawgaw kif naqbad ngħid pereżempju it-tifel mhuwiex il-Gawgaw bl-artiklu imma huwa isir Gawgaw. Il-Gawgaw huwa personaġġ għalih waħdu. Huwa ġifieri ekku, ġifieri u dal-Gawgaw huwa kien joħroġ fil-lejl tal-miliet. Jgħajjat qisu ta' barri u jkaxkar miegħu xadba. U di xadba kienet biċċa għodda tal-bdiewa sewwa. U dawn it-tpinġiet tal-Babilonja juru dil-figura li tixbaħ li għandha jisab bniedem imma għandha il-ras ta' barri. U qed iġġor propja din ix-xadba. U tidher ġifieri illi tikkorrispondi ma' din il-kewba li qed insemmu il-kawkaw. Issa li għandha interessanti u il-Gawgaw huwa marbut mal-bidja sewwa għaliex ix-xadba hija x-xogħol li għamel il-bidwi. Meta jibda għal-ħabta ta' Diċembru ixattab l-art, ġifieri l-art tkun mifquqa bl-ilma għax għamlet ħafna xita u xnafjien. U tiġi jisa ċapeb. U x-xadba xogħla hu illi tkisser dawk iċ-ċapeb biex ikun jista' jaħdimha sewwa. U mbagħad għandna l-arbiel, u l-arbiel huwa l-aħħar parti tal-bidja sewwa meta inti tkun ħsat kollox u mbagħad tibda tarbel ħalli tagħmel biex tagħmel. Allura isa il-Gawgaw għandu dil ħaġa tal-alfa u l-omega, il-bidu ta' meta l-bidwi ħajibda jaħdem u l-aħħar ta' meta jispiċċa l-ħidma tiegħu. Hija biċċa studju interessanti. Nistieden ġifieri kombinazzjoni ġifieri Juicy Gad għadu kif ippubblika ktieb b'daw il-personaġġi u id-dettalji kollha fuq dan il-Gawgaw u din l-istorja li qed insemmija, ġifieri hemm għax jiena qed nsemmiha ħafif. Imma hija interessanti ħafna u l-Gawgaw għandu mnejn kienu personaġġ mitoloġiku li aħna ġarrejnieh. Tgħidli kif daħal fil-miliet u mhux fil-miliet. Barra li qed insemmu li marbut mal-bidja. Meta daħlet il-Reġjun Kattolika bidlet dawk il-personaġġi li qabel in-nies kienu jemmnu fihom u kienu imuhom. U dawrithom f'xi ħaġa negattiva, sewwa ġifieri din narawha anke fl-istorja kollha tad-dinja. Meta jkollok ċertu karattri li bħalma kienu għamlu ta' Iżrael li kien hemm bal Zebbub ġifieri u dak kif daw Roma, insomma insejt ismu propja kif kien. Imma dak kien xi sultan jew kien xi alla wieħed mill-allat illi kellhom u dawruh bħala xitan. Ġifieri.
U il-gawgaw dak li ġral, u ġifieri ġabuh qisu xi ħaġa għax peress li twieled fil-jum ta' meta twieled Kristu, allura huwa xi forma ta' barri x'ismu dax-xitan li jiġri fit-toroq jgħajjad x'ismu ndemonjat bħal speċi. Hija interessanti ħafna dil-ħaġa, ġifieri jekk dil-ħaġa hija kif qed jgħid Giusi Gadd, hija xi ħaġa interessanti li aħna għandna dal-personaġġ mitoloġiku jisu wieħed mill-allat il-qodma li kienu jimmu l-Maltin forsi. Interessanti wkoll li fija tidħol dal-aspett ta' reliġjon li diġà ukoll pereżempju fi żmien ir-Rumani meta beda dieħel il-Kristjaneżmu għali mid-Ġesu l-Apostli marru jgħidu l-istejjer tiegħu u jxerdu dawn l-affarijiet. Ħafna kull darba li tibda reliġjon ġdida, reliġjon qadim li kien hemm fil-post. Eżatt kif semmejt inti jaqbdu dawn il-karattri u jippruvaw jagħmluhom jew kienu nies ħżiena, jew kienu xi tip ta' demonji, jew interessanti ħafna il-fatt qatt ma ħsibta li jista' jkun li da seta' kien xi ħaġa xi figura jew bniedem bbażat fuq xi bniedem vera jew xi mitoloġija li kienet diġà teżisti. U dawwarni ħafna li hu xi demonju jew xi ħaġa xi kreatura kattiva biex iżu n-nies ma jibqgħux isemmuh jew jibżgħu minnu. Inti meta jkollok il-memorja kollettiva tan-nies, in-nies tkun diffiċli biex għall-argument pereżempju li kieku illum xi ħadd trid ineħħi lil Father Christmas sewwa, Santa Claus. Tkun diffiċli għax tant daħal fil-kultura tal-popli tal-Ewropa u tal-Punent illi diffiċli biex allura jekk ikun hemm reliġjon oħra li dan bħal speċi taraħ bħala teddida u tipprova iżommu imma ddawru għax diffiċli biex neħħieħ u ddawru f'xi karattru ieħor illi jkun negattiv pereżempju sewwa. Ħafna drabi dawn l-affarijiet mhux dik il-ġenerazzjoni tkun qed tipprova tbiddilhom fehmthom imma tfal tagħhom u tfal ta' tfal biex matul iż-żmien jibdew jarawh xi ħaġa li mhux suppost isemmu jew xi ħaġa tan-nies ta' qabel. Da jidher ġifier f'min kitbiet u x'ismu jidher li l-gawgaw kien xi ħaġa li jemmnu fiha ħafna. U anka ċertu nies barranin illi ġew Malta u kitbu xi kitbiet u ppubblikaw xi kotba dwar x'osservaw Malta jgħidu li l-Maltin kienu jemmnu ħafna b'dawn il-tip ta' karattri, il-ħares, pereżempju, s-sena ġu għalih il-ħares. U ħafna minnhom kienu jgħidu bħal speċi mhux talli għax da mhux in-nies il-baxxi biss kienu jemmnu bihom, imma anka il-nobli u il-kleru, anka l-qassisin kienu jemmnu bihom, ġifieri tant kienu b'saħħithom illi kienu jagħmlu bihom u din reġistrata miktuba ġifieri. Kienet integrata ħafna fis-soċjetà tagħna ġifieri. U l-gawgaw kien wieħed minn dawn il-karattri ġifieri. Da ma kienx il-każ li daw kienu stejjer forsi hemm minnhom iva, però ma kienx il-każ li dawn l-istejjer kienu vvintati speċifikament biex jgħidu l-itfal isma' daw jeżistu hekk biex beżżawhom biex ma jagħmlu xi ħaġa, kien xi ħaġa li vera n-nies ta' dak iż-żmien kienu jemmnu li jeżistu u kienu jibżgħu minnhom. Ekku, meta jkollok karattru bħal dak, x'aktarx illi kien xi ħaġa, xi personaġġ importanti jew li bħalma qed ngħidu, qed insemmi pereżempju personaġġ li nafu li hu fit-tiż huma ġifieri imma ħafna nies jemmnu fih bħal Father Christmas sewwa Santa Claus. Ġifieri għandu dik is-saħħa illi diffiċli biex tneħħieħ u n-nies jemmnu fih u meta ġi żmien tiegħu kulħadd jiċċelebra u jilbes tiegħu u x'naf jien. Allura da jidher daw il-personaġġi jidhru li kienu xi ħaġa hekk. Issa jista' kien hemm xi ħaġa vvintaw għat-tfal ġifieri, imma naħseb jiena li bħala oriġini ma setax tkun dik biss. Ġifieri iktar ġiet wara għax l-affarijiet kollha ta' madwaru jindikaw illi kien hemm storja oħra differenti illi ma tapplikax għat-tfal. Bħalma semmejt pereżempju dil-każ tal-bidja. Jisu għandu l-elementi tal-bidja marbuta miegħu biżminijiet kollox jiġifieri għax bil-kewba li titla'
u tinżel f'dawk iż-żminijiet meta l-bidja tkun ippreparata, l-art tal-bidja tkun. Ma dan bħal kollox jisu speċi l-oriġini tkun hemm, ma through the years dejjem qed jinbidlu l-affarijiet u dejjem jagħtuhom laqta xena l-muda. Allora naħseb il-karattri jibdew jinbidlu, dara mhux ħażin. Ija, xum mbagħad anke l-ġenerazzjoni tibda tinsa u ġieli anke jħawdu, ġifieri waħda mill-affarijiet illi aħna rajna f'dal-studju ġifieri ħareġ ta' Ġużi għax għamel ħafna xogħol importanti ħafna fuq dawn il-karattri. Illi ċertu karattri tħawdu. Per eżempju, il-Gawgaw tħallat daqsxejn mal-ors tal-Gandlora, per eżempju. Dan bħalma ġara aħna fil-film, meta għamilna l-film. Dawwarna naqra l-karattri biex tgħid tisma' jintegraw għal-żminijiet tal-lum. Għattifel, allora dejjem ittihom laqta li u naħseb hekk dawn l-affarijiet hekk jiġri, dan f'kollox jiġri hekk ta'. Ekku, u dan irridu ngħidu li dawn ħadd ma kiteb xejn fuqhom. Eżatt. Ġifieri din kienet dejjem b'mod bil-fom. Ġifieri hija tradizzjoni illi xerrida bil-fom, tgħidha l-tfal, tgħidha meta tkun qiegħed fil-ħanut tal-imbit u x'ismu ġifieri. Tisa ġara xi naqra tagħmilhom naqra iktar għat-tifel. Jidher ukoll anke semmejna kulħadd jew jżid jew ekku eżatt. jew jinsaġi biċċa jew jdawwa naqax jien pereżempju jekk ngħidlek rajt bniedem kien fih daqs ġolf. Għalija l-loħi huwa bniedem kbir komparat miegħi qasir jien ħdejh. Jekk ngħidha l-loħed l-istorja, mbagħad loħed jmur fuq xatti u jgħidluk hemm bniedem kbir daqs ġolf. Dak qed jimmaġinah ikbar mill-loħel dak il-bniedem, mbagħad dak il-bniedem u jgħidha l-ħaddieħor. U dejjem dal-bniedem forsi li kien fih 6 piedi spiċċa jkun fih 8 piedi, dejjem kulħadd iżid. Hekk jiġri dawn l-istejja. Forsi aħna diffiċli biex nifhmuha wkoll għax dak iż-żmien irridu naraw aħna llum għandna ħafna informazzjoni u allura ħafna drabi anke kif nirċievu ċertu informazzjoni jisna nkunu xettiċi u niddubitaw jekk ix vera jew le. Dak iż-żmien ma tantx kellhom isa din il-ħaġa ħafna drabi il-ħajja kienet inkollu għaddejjin ibatu sewwa u kull ħaġa li speċjalment ikun hemm xi bniedem forsi li jgħid xi ħaġa jaħduha b'ċerta serjetà, ġifieri kienu jaħduha. Tagħhom anke bl-internet u hekk hija lok ta' interpretazzjoni ta' għagġi li l-bicċa xogħol ma tkunx hekk, imma orrajt inti tmur tfittex u ssiba totalment differenti. Ekku, tinftihom differenti minn nies oħra. Ekku. Semmejna l-ħares. Il-ħares kien b'saħħtu ħafna ġifieri u illum il-ħares pereżempju qed anke minn ċerti kittieba ħawadnieh ma dik li ngħidulu il-fatat jew ir-ruħ. Sewwa il-ħares huwa entità għalih, ġifieri meta qed insemmu ruħ jew fatat, dak kien bniedem darba bħalna miet u ruħu baqgħet tidher. Il-ħares mhux hekk, il-ħares huwa entità illi ma kienx bniedem. Dejjem qed inkellmu ekku qed insemmu pereżempju id-demonju jew qed insemmu anġlu sewwa. Ġifieri anġlu qatt ma kien bniedem. Anġlu huwa entità għalih. Ix-xitan huwa entità għalih qatt ma kien bniedem. Il-ħares appuntu huwa entità għalih. Ġifieri u dan il-ħares dejjem konna nsibuh fid-djar palazzi postijiet fejn jissu kien jikkapparraw u jagħmlu tiegħu. U dawn huma l-istejjer tal-ħares il-biċċa kbira għandhom din it-tema. Illi dan kien jikkapparra dar, jiġifieri jkun hemm jew kien hemmhekk inti tħalt fiha u inti ssibu hemm. Il-biċċa kbira kienet fil-fatt ma konx tkun qed toqgħod inti u jidħolu. Jiġifieri inti tmur tixtri dar jew tikri dar jew takkwista dar. Tħalt fiha u jkun hemm il-ħares. Il-ħares huwa il-gwardjan ta' dik id-dar għalih, sewwa ġifieri u għalih dik id-dar tiegħu u jekk inti ġejt hemm jew jekk inti toġbu sa jħallik tgħix bil-kwiet.
jekk m'intix ħatoġbu ħajamel minn kollox biex iqaxtek il-barra. Allura jibda jagħmellek il-ħsejjes u jibda jċaqlek l-affarijiet u jekk kun hemm familja t-tarbija kienu jsibuha minn fuq is-sodda jsibuha mal-art jew kienet fuq u jsibuha isfel mingħajr ma qasbis taf timxi u affarijiet bħal dawn ġifieri hemm ħafna stejjer u l-istejjer kienu kbar ħafna tal-ħares u kienu jemnu bih bis-saħħa kollha ġifieri sewwa. Illum kif qed ngħid hemm min il-ħares għalih jgħidlek fatat mhuwiex. Ġifieri din importanti li nagħmlu distinzjoni għall-ħares. Il-ħares kien jgħidu li ġieli anka jinbidel f'annimal jew kelb jew serp iswed. Ġifieri serp iswed kien jekk inti tara serp iswed fid-dar tiegħek jgħaddi pereżempju u tara għaddej minn ġol bitħa, daka x'aktarx kien il-ħares u ma trix toqtlu għax jekk toqtlu jiġi għajb kbir fuqek, għawġ kbir fuq darek u l-familja tiegħek. Ġifieri kellhom dis-superstizzjoni kbira. Il-ħares kien awtorità għad-dar, ma tistax tagħmillu xejn. U qiegħed hemmhekk biex ħarsek. Issa kif qed qabel u m'għandux pjaċir bik, sa jara kif Għajkeċċik, jew għaxtek il-barra, ġifieri. U hemm ħafna stejjer anka li jekk inti tmur tajjeb miegħu u ma toqgħodx tlablab kien anka itik il-flus. Pereżempju kienu jsibu l-flus ma jkunux jafu minn fejn iġibu l-flus u jgħidu l-ħares se titjomlu dak, ġifieri għandu pjaċir bih. Imma mbagħad jekk titkellem, pereżempju, il-flus isiru bebbux jew isiru xi ħaġa oħra jew nkella. Infatti kien hawn xi simhom hawn xi qwiel jew hekk ta' il-flus isirulek bebbux xi ħaġa hekk. Di waħda tal-ħares bħala magħrufa ħafna li l-flus isirulek bebbux tal-ħares jekk titkellem għax hu jkun qed itik il-flus u jekk inti tiftaħ ħalqek u tmur tgħid li il-ħares itik il-flus, mbagħad tmur tfittixhom u ma ssibhomx. Kien hemm dal-ħafna stejjer ġifieri li ta' min anke jinġabru daw xi darba hemm taħ ġifieri fuq il-ħirsa. Il-plural ta' ħares, il-ħirsa huwa plural ta' ħares hemm min jgħidulhom ħarsijiet. Imma naħseb jiena ġifieri l-istejjer iduru fuq din it-tema bażikament tal-ħares. Semmejna xi ħaġa interessanti l-aħħar darba ċertu post. Tista' ssejjaħlu post, jgħidulu l-bufis. Ija, bufis. Stajdinna fuq u da huwa post mid-dea fejn ħafna minn daw il-kreaturi entitajiet tissejħilhom. Isu post għalihom sa dinja għalihom daw l-affarijiet. X'tajdinna fuq? Mela, bufis huwa jisu dak il-post kif taqbad tgħidu jisu l-ġenna tal-art jew dak il-post ideali illi wieħed imur fih. Għax hemm affarijiet pereżempju jissemmew biex daw pereżempju hemm l-asfur li għanni. U dana l-asfur janni u ġib ferħ kbir u kważi jillupjak bil-xismu tiegħu. L-ilma jisfen. Il-ġnien tal-qasab l-aħdar li jikber u jiċkien. Hemm daw il-affarijiet tas-seħer jisom fihom dal-post illi ħafna nies ridu jmorru hemmhekk biex iġibu xi ħaġa ħafna drabi ridu jmorru jidher li anke kien hemm is-sitta żbrilja li hija karattru ieħor ġifieri din hija sibilla sewwa ġifieri. U din kienet tgħix f'palazz ġifieri u kellha waħda mill-ħrejja rid imur bufis biex ġib il-ħalib tagħha. Ġifieri għax bil-ħalib tagħha seta' jfiq is-sultan. Ġifieri bufis huwa dal-post fejn daw l-affarijiet fantastiċi kollha li wieħed imur hemmhekk
u jisu ġipajneħ wara u d-nejħ. Imma Bufis jisu qawl miegħu imur, għax min imur Bufis ma raġax lura. U fil-fatt il-qawl jgħid Bufis minn hemmhekk ma jiġux nies. Ġifieri min imur ma jarġax jiġi. Xisib il-ġit, xisib ħafna buħija, ma jaqbillux jiġilu, għafem. Ekku, għax barra li u diffiċli biex tmur, hemm ċans li ma tiġix lura, għax jisu il-post tas-seħer illi iżommok hemmhekk. Kif qed ngħidu pereżempju għaw Dallas Furjanni pereżempju huwa li iżommok letteralment illupjat. Ġifieri da post interessanti Bufis, ħafna ġifieri. Għandna wkoll Buġibda sewwa li jisu simili tiegħu, imma Fatti kwajt viċin ħafna tiegħu hekk. Buġibda wkoll. Buġibda l-istess minn hemm ma jiġi mebda il-qawl jgħid. Minn Buġibda minn hemm ma jiġi mebda ġifieri ma jiġi ħadd ma jmur lura laqqas. Daw il-postijiet ġifieri kienu f'xi ħrejjef illi kienu jintbatu hemmhekk biex iġibu pereżempju l-ilma tal-ħajja. Sewwa jkun hemm xi ħadd illi qed imut jew marit ħafna u kienu jmorru jġibu l-ilma tal-ħajja minn hemmhekk. Ġifieri huma postijiet tas-seħer illi meta tmur hemmhekk tiġib daw l-affarijiet biex inti ttejjeb il-ħajja tiegħek. Ma dan post li tista' tmur. Ma jidher li mhux faċli lanqas tmur ġifieri bħal speċi għax tittimxi ħafna, il-ħrejjef jgħidu titiltaqa' ma' ħafna x'isma' ħafna kulturi għandhom dan dat tip ta' postijiet bħal Eldorado, Xanadu, dawn kollha qegħdin fil-mitoloġiji għax fil-fantasija tan-nies dejjem jisu hemm dak il-post illi jew m'għandux problemi jew l-affarijiet illi jisek ma ssibhomx fil-ħajja tiegħek huma affarijiet illi jagħġbuk u inti tieħu pjaċir tarhom u tieħu pjaċir hemmhekk. U ishom in-nies iridu dal-postijiet biex ħossuhom li forsi xi darba għandhom iċ-ċans illi imorru hemm. Palma aħna ngħidu pereżempju l-ġenna sewwa l-ġenna jew l-ġenna tal-art pereżempju. Dak it-tip illi inti tmur f'dal post u ma jkun joqsok xejn hemmhekk. Jew il-ġinien ta' Eden li jisemma fil-Bibja post. Sabiħ daw l-utopias. Eżatt. Kif kienu jgħidulhom il-Griegi. Fil-fatt il-kelma utopia hija maqsuma f'ġiex kelmiet propja. Li tfisser min għalija utopia tfisser post. U meta żied qabilha tfisser no. Ġifieri utopia tfisser no place. Ġifieri tantu xi ħaġa impossibbli li huwa letteralment mhux post din il-ħaġa li kienu jgħidu l-utopja għax kienet impossibbli. Personalment jiena ma turitx bihom daw l-istejjer u diffiċli anke l-ħeda għadna diffiċli ssibhom kodba u hekk ma tantx u li ssib daw li semmejna daw il-bellija, l-gawgaw, daw l-affarijiet. Il-mejn. Eżatt. Ma laqas stejjer daqshekk, ġifieri bħala stejjer ma naħsibx li hawn fuq il-bellija pereżempju ma jidhirx li hawn kodba u laqqas fuq il-gawgaw. Ġifieri jissemmew forsi l-ewwel hemm imma ġifieri bħala kodba, ġifieri jekk inti trid pereżempju l-argument taqra storja fuq il-gawgaw ma naħsibx li hemm pubblikazzjoni fuqha, ma teżistix. Infatti, dik li konna tnejdu ma joran u hekk darba l-oħra. Tant il-pop culture barrani ħawver, vampiri u hekk u da, illi dawn vera tintilfu. Dawn interessanti daqs. Ħafna interessanti, ġifieri li kieku aħna napprezzawhom u għandna fejn inkabru ħafna ġifieri. U għandna affarijiet simili, eżempju l-waħx huwa werewolf. Illi kulħadd ikollu qed tifhem. Għandna naħseb affarijiet simili, bestjali sien. Il-waħx però iktar marbut jidher l-iktar marbut mal-qtates mill-iktar mal-klieb. Lul huwa marbut mal-klieb, lul. Huwa
Ma skon kif interpretaw, tax kemm il-darba eżempju. Manka fid-deskrizzjonijiet tal-ħux. Per eżempju, waħx il-baqar. Semmejna id-darba l-oħra wkoll. Waħx il-baqar għadek tisma' fuq xi ħadd. Per eżempju, dak li jkun jgħidlek per eżempju mortu rajtu taf kemm ikraħ jisu waħx il-baqar. Ġifieri qiegħda bħala espressjoni. U anka ċertu espressjonijiet li ma jkunux jafu eżempju jisek xi fajk jew da. Ma jafux eżattament il-kelma xi fajk xi tfisser espressjoni. Xi fajk insomma kien magħrufa ħafna xi fajk. U xi fajk pereżempju ara fejtela fuq hija xi fajk inżel minn hemm. Ġifieri xi fajk jisek Dix aktar, ġużi jgħid li din kelma inventata mill-Maltin, ġifieri ma tidirx li ġejja minn mimkien indikazzjoni li ġiet minn xi kulturi oħra. U jidher li jisu speċi ta' xitan imqareb sewwa jew xi xitan partikolari li jħobb jagħmel possibbli jew xi ħaġa. Ingliż hemm limps pereżempju xi ħaġa forsi simili ta' xi fajk. X'jafek jieħduk, pereżempju tifhem ġifieri anke jkunu ħafna daw jiġu ngħidu l-mniel ukoll jieħduk l-mniel. Interessanti wkoll, għax ma stax niġi fija u kont nitkellem hawn ċertu kreaturi li huma kbar ħafna wkoll li jkunu tipo. Ejja, dana l-ors tal-gandlora, ġifieri l-ors tal-gandlora jgħidu illi dan kien ikollu siq waħda fuq iċ-ċittadella u s-siq l-oħra fuq l-olja ta' Gelmus. Ġifieri ara xkobor epiku dak, qed tifhem ġifieri King Kong sewwa naħseb jiena darbtej. Fix li ma taħx. Ġifieri. Eżatt. Imma da ma kienx ġifieri u issa biħaj King Kong kien maħluq minn awtur sewwa ġifieri kien maħluq l-ors tal-gandlora. Isu maħluq mill-fantasija tan-nies u x'aktarx li forsi anke ġi dak importanti ftit għax aħna m'għandniex orsijiet hawn Malta. Ġifieri imma huwa marbut ma' dal-fenomenu naturali tan-natura sewwa huwa fil-fatt xogħlu dak kull ma jagħmel l-ors qisu joħroġ minn x'imkien u joħroġ jiċċekkja jekk ix-xitwa tkun x'għaddiet jew tkun x'għadha ġejja. Għax il-bil mustaċċieħ fl-arja sewwa ġifieri u ħossom u jgħid pereżempju x-xitwa jekk iħossom imxarbin jgħid ix-xitwa għaddiet, jekk iħossom nixfin jgħid ix-xitwa għadha ġejja. Ġifieri huwa fenomenu marbut man-natura sewwa ġifieri dan interessanti ħafna l-ors tal-gandlora. Ma jkbis jagħmel da. Ija, biss dik l-istorja tiegħu iva. U da fejn kun qed jistaħbax qed ngħidu fih kbir ħafna. Kbir, enormi. Imma mhux malevolenti, ma jiġix biex jagħmel ħsara. Qed tifhem jiġi jidher biex jiċċekkja biex jara t-temp kif sa jkun. Jisu biex jibassar it-temp. Hekk biss. Hekk jagħmel da. Ġifieri, naturalment, ġifieri, ovvjament, jekk jaqa' fidej awtur jista' jagħmel il-fantasija kollha tiegħu sewwa ġifieri biħanti. Mostu daqshekk kbir li jiġi temp biss ibassar. Imma jekk jieħu il-x'ismu tiegħu. Il-konsept tiegħu, il-konċett tiegħu. Mhux qed ngħidu pereżempju fejn naf jien King Kong sewwa ġifieri li grazzja ma tfajla jew xi ħaġa, ġifieri għandu rwol differenti. Ġennet u mara, ġifieri. Għax ma tantx indumu nagħmlu. Spiċċaw il-problemi l-għodim. Imma le, ġifieri bad bħala karattru qiegħed hemmhekk dan vvintat minn nies b'tali mod illi huma jifhmu illi dal-fenomenu sewwa dal-ors joħroġ fil-gandlora ġifieri fit-tnejn ta' frar
U dan huwa fenomenu anke fl-Ewropa, ġifieri hemm l-Italja għandhom ukoll joħroġ l-ors jew xi ħaġa ġifieri l-istess ħaġa. Imma m'għandhomx dal-ors tagħna li joħroġ huwa ta' dal-kobor. Imma inti ovvjament naħseb jiena l-fantasija tan-nies kabbritu b'dak il-mod għax huwa fenomenu naturali sewwa ma dal-temp. Il-temp huwa xi ħaġa kbira ħafna sewwa. Ġifieri li dak iż-żmien forsi ma kinux jifhmu daqskemm. Imma l-ors ma jistax ikun biex hu jbassar u jisu fl-istess ħin qed jiċċekkja. Il-temp ma jistax ikun dan nitfa' ta' ġisem li joħroġ għax jisu redikolu, qed tifhem? Allura jisu għandu dan l-element kważi ta' Alla li joħroġ għajt ħan iċċekkja nara. Iktar mod sempliċi kif xi ħaġa tagħmilha leb iktar b'saħħitha milli hija l-fatt li tagħmilha kbieħa. Tant li tajt ma tifhimix għalfejn. Imma enormi sewwet ngħidu seq waħda fuq ċittadella u seq l-oħra fuq. Ma jgħidux imma issa ta' feħin. L-olja ta' Gelmus. Ngħaddieħla ħosi. L-olja ta' Gelmus hija xi kilometru l-bot minn ċittadella, ġifieri tista' tkejlu bejtu jgħar. Mġek bejzi uħa. Eżatt. Saqajt nejker, le, Tnej, le, għax l-ors fuq tnejn. Għax kien jitla fuq. L-ors fuq tnejn. U biex tiflaħ dak il-pis, il-ċittadella, u hekk. B'saħħitha, b'saħħitha, ta' kemm jgħidu. B'saħħitha ħafna. Semmejt, nkoll qabel bdejna, xaġa interessanti ħafna, askont naf li teżisti. Laqda Maltija tal-folklor, għalija din askont naf li għandna xi ħaġa hekk hawn Malta, di x'inhi eżatt? Le, laqda Maltija tal-folklor hija għaqda li prova tippromuovi il-folklor Malti. Allura billi tħeġġeġ in-nies, naħseb li anke kienet tagħmel forsi xi xogħol dari fl-iskejjel. Jidher li jiena permezz ta' Guido Lanfranco li kien wieħed mill-fundaturi tagħha. U l-idea li il-folklor huwa sewwa ġifieri huwa l-mod ta' kif aħna ngħixu tista' tgħid, jew kif għexna. Hija xi ħaġa li huwa il-mod ta' kif aħna naraw l-affarijiet fil-ħajja tagħna u kif ngħixuhom, kif ninterpretawhom, dak hu l-folklor. U huwa interessanti ħafna għax huwa parti mill-karattru tagħna sewwa ġifieri jekk neħħi l-folklor ta' kull pajjiż tkun neħħejtlu ħaġa importanti ħafna, l-identità sewwa ġifieri il-folklor huwa parti mill-identità tagħna. Infatti dik li identità tal-affarijiet l-kultura tagħna. Ġifieri il-folklor ikopri ħafna aspetti tal-ħajja ġifieri ta' il-knisja fuq il-mewt, fuq il-twelid. Sewwa per eżempju il-quċċija, sewwa ġifieri din sabtiet ta' snilu kienet intesiet, ma nafx hekk għadhom x'jagħmlu llum kienu għamlu ħabta kienet ħija mill aħna llum għandu 15-il sena ġifieri. Il-quċċija kienet parti mill-folklor tagħna u li kienet isa drawwa illi biex in-nies b'xi mod jew ieħor ishom serħu rashom li dit-tarbija għandha futur. Sewwa l-quċċija kienet tgħinhom jagħmlu din il-ċerimonja, ċelebrazzjoni insomma. Importanti dik il-ħaġa li jażel, ma jsirx tifhem jekk jażel martell jispiċċa jkun tabib. Ġek illum iktar isna nagħmluha biex ngħidu għamilniha. Ritratti. Ġet Agost illum. Imma nagħmlu ħafna affarijiet hekk ukoll ġifieri mbagħad il-folklor. Ekku, il-folklor ifhem kemm ħatemmen fiha hija ħaġa oħra sewwa ġifieri, imma il-fatt li qed tagħmilha u li qed tieħu pjaċir bil-mod ta' kif qed tagħmilha hija parti mill-identità tiegħek. Sewwa illum ħafna nazzjonijiet jagħmlu affarijiet li jafu li forsi is-sens tagħhom mhux qiegħed hemm. Pereżempju di l-Amerika semmejna l-Ors tal-Gandlora għandhom il-Groundhog Day. U daw, ġifieri s-sindku joħroġ, qed tifhemu l-istess ħaġa, ġifieri da jkollhom xi dal-groundhog ikun f'xi gaġġa jew x'imkien u jitilquh, ġifieri jew jħalluh joħroġ u l-istess da jekk pereżempju joħroġ jgħidu x-xitwa għaddiet. Jekk jarġa' jidħol ġew jgħid ix-xitwa għadha ġejja. Ġifieri għandhom
Da, ovvjament jafu li din hija speċi ta' u hija mhux pa' speċi ħadd ibbaża it-tbassir tiegħek fuq din ħaġa, ma hija parti mill-kultura tagħhom. U għadhom jagħmluha. Dawn l-affarijiet dawn il-mostri u kreaturi u da hemm bażi d-dinja kollha? Ikunu similari, komuni d-dinja kollha? Le, hemm, żgur hemm, ma naħsibx li hemm, kulħadd għandu il-karattri differenti tiegħu, ma hemm xi wħud li huma. Imma eżempju, jora darba l-ħar semma dak tal-Ġapan, kien interessanti. Hemm xi ħaġa forsi jinnaf. Naħseb bħala kultura, naħseb kull kultura li teżisti għandha xi ħaġa fuq il-mewt. Xi kreatura fuq il-mewt dik xi ħaġa x'tanti parti mill-ħajja. Eżatt. U kulħadd jibża mill-mewt jgħid min jgħidlek ma nibżax li ħammut imma kif tħoġ ħadd ħajsparalek dak il-ħin m'intix ħadd kalma. Mhux hekk. Ma nibżax. U dejjem kien hemm xi ħaġa bħal ma ngħidu l-ġenna jew Valhalla. Isu kull kultura għandhom dawn l-affarijiet tal-li għamilna uman fl-aħħar mill-aħħar il-biża' minn ċertu affarijiet li ikollhom. Kull kultura għandha xi ħaġa simili jew xi fatati fuq dawn l-affarijiet jew xi mostri. Dik interessanti ħafna. Anke ċensa, eżempju, aħna għandna l-ċensa l-mewt. Eżatt. Semmejnija darba l-oħra wkoll, issa din. Bħal Grim Reaper. Għal xi pajjiżi pereżempju il-Grim Reaper huwa il-mewt hija raġel, imma għal pajjiżi oħra hija mara sewwa ġifieri. Għalina hija mara għandha isem ngħidula ċensa il-mewt. Ġifieri. U titfilek ix-xema aħna ngħidu pereżempju, sewwa ġifieri ħafna drabi mhux ma' George il-Minġel qisha, ġifieri iktar l-istejjer tagħha pereżempju iktar mal-imsiebaħ mal-fjamma, il-fjamma kienet tirrappreżenta l-ħajja. Hemm stejjer hekk li pereżempju fejn fien darba minnhom kienet għamlet ħabib jew iltaqat ma' wieħed u bdiet iddaħlu f'dara u daħal darba u radaw s-swa li kollha hemm li nimsiebaħ sewwa jew xemat ħanejdulhom xemat biex niftehmu aħjar. Imma għax l-istorja aktar fil-musbieħ se ngħid għaliex. U da alla tista' turini pereżempju tiegħi u tal-familja tiegħi fejn qegħdin daw għax qaltlu dawn huma xemat jirrappreżentaw in-nies, qaltlu dawk li qegħdin jixelu qawwijin, jiġifieri mimlin bis-saħħa u dawk li huma qed inemnu dawk waslu fl-aħħar. U bda qabdet il-kurzita għalla tista' turini fejn qiegħda tiegħi x'ismu. U ħaditu tal-familja tagħha għaltlu mela dawn huma. U tal-mara u ta' wliedu kienu qegħdin fjammi għaddejjin bis-saħħa. U tiegħu kienet qiegħda tnemnem insomma kważi ħad intefa'. U qiegħda bil-mużbieħ il-mużbieħ kien reċipjent li kien ikollu żejt fih sewwa. Allura da qabad mar biex jaqbad iż-żejt, ħalli minn ta' tfal tiegħu stess biex jitfgħu f'tiegħu, ħalli jżidu, ħalli ma tintfilux. Għajtlu se tagħmel pa' speċi mhux xi ħaġa li da, tifhem ġifieri għajtlu. U l-istorja għax jiena ħaffifta. Kien fil-bidu meta ltaqa' magħha kien irida ta' wieħed ġust pa' speċi u li qed tifhem li jagħmel affarijiet kif suppost. Għajtlu hekk ġust inti qed tifhem ħadd tneħħi il-ħajja minn ta' li jgħidek biex tifawtija, ġifieri. Għandha x'ismu għaw il-tmiem morali qisu. Interessanti wkoll kif bħalma semmejna ċertu pajjiżi, ċertu postijiet, ċertu kulturi, il-mewt huwa ħaġel, f'ċertu pajjiżi hija mara. Taħseb li hemm xi ħaġuni għali għax tipikament meta speċjalment dak iż-żmien xi ħaġa kienet tkun mara, kienet tkun xi ħaġa iktar ġentili, xi ħaġa iktar ħadd ħsiebek, allura forsi ma nafx nassumi hawn, però jista' jkun il-każ li l-karattru tal-mewt meta jkun mara tkun waħda titfilek ix-xema xi ħaġa ġentili. Però mbagħad hemm kulturi oħrajn fejn il-mewt huwa ħaġel u jiġi joqtlok hu. Jġu jisieqek u xaħġi ktar, mux ġentili. Temu ver li tejtint, eżempju, semmejna l-comics l-ewwel. Neil Gaiman kiteb il-Sandman. Il-Sandman, il-det, hija mara. Però kif tieħu da, hija ġentili ħafna. Infatti anka
fil-xismu għaw fil-series ta' TV għamlu ġenti li inti toqgħod kelmek u dan u bat tinduna li inti qed tmut. Fil-waqt li ħafna mill-Grim Reapers inti jġibu dak il-minġel u hekk. U x'ismu. Ħaġa interessanti. Anka f'Marvel desija marħa fil-fatt. Eżatt, hija marra ta' tos ġentili. Dik hija interessanti ħafna kif jista' jkun li minn ċerti kulturi kienet ġejja għaliex kienet qisha tewmija sewwa mal dik li tagħti il-ħajja. Jiġifieri kellek dualizmu, kif tajt il-yin and yang. Il-yin and yang, li għandek waħda qed tagħti il-ħajja u l-oħra qiegħda toħodilek. Jiġifieri x'aktarx għalhekk f'ċertu kulturi żviluppat l-idea ta' li tkun mara iktar mill raġel. Imma l-istess anka pereżempju il-qamar u x-xemx, ġifieri għalina x-xemx hija mara, il-qamar huwa raġel. Imma f'kulturi oħra huma bil-maqlub. Anka pajjiżi, pereżempju jgħidlek Mother Russia. Matem ċertu pajjiżhom huwa maskili. Ukoll hija interessanti kif pereżempju Malta ma nafx. Malta mara. Malta Melita. Le anka kienu jpinġu għal Malta u għadek tara fl-istat tal-festa. Kienu ġibuha fis-solt għandek ukoll jew tsejjer żball. Ma nafx jekk kienx fis-solt. Fis-solt minn għalhekk kienu jġibu imma dik naħseb Brittanja naħseb Brittanja le tsejjer żball. Dik tal-Brittanja kien, infatti Brittanja. Għax Brittanja mara wkoll. Mbagħad eżempju Ġermaniżi kellhom il-Fatherland u u bdejna ngħidu l-aħħar darba wkoll semmejna tal-Ġappuniżi, semmejna dawk l-elves jew dwarfs x'inhuma ta' msejt fejn jekkux l-Iżvezja jew tan-Norveġiżi. Huma kull kultura għandhom daw l-ħejjef li tant huma differenti. Bħal leprechauns pereżempju li aħna Malta nafx għandni xi ħaġa simili tal-leprechauns u għalmenu jien ma nafx. Però interessanti wkoll minn fejn jiġu daw l-istejjer u għaliex xi kultant jiġu daw l-istejjer. Dik tista' titfanaq dawl fuqha Mike. Għax mistoqsija vera interessanti. Jien naħseb peress li l-Maltin kienu dejjem magħmulin daqsxejn żgħar, ma kellhomx il-bejk. Le, speċifikament jiena tlint komparat miegħi kbir. Speċifikajna dik le. Le, ma hemm storja. Dik interessanti però skużani li waqaftek kemm ngħid. Fl-istorja ta' David Goliath, pereżempju, jgħidu li l-ħor kien ġgant u David dejjem kemm meta jpitruh jagħmluh tifel żgħir. Eżatt. Ġili anka tifel ta' 12-13 sena, jaf ikun il-każ li Rumani ma kinux nistwal ħafna. Kienu 5 piedi u 6, 5 piedi u 7. Għalihom kieku ġi xi ħadd u kien fih 6 piedi u 5 ġgant kienu jgħidulu żgur. Mbagħad illum il-kelma ġgant ninterpretawha b'mod differenti għalina ġgant illum u xi ħadd fih 8 piedi 9. Dik interessanti wkoll kif. Le, però sewwet tgħid għax anke, però jekk ikun hemm xi ħadd kbir, sewwa fil-dan l-osta dak il-ġgant, dak il-ġifieri hemmhekk qiegħda ta' li. U bħalma ġgant għalija mhux ġgant għalik, għalija ġgant ikun fih daqshekk. Eżatt. Dik anke bħala kultura huma kemm huma kbar in-nies tagħmel differenza wkoll għax. Fej posti jgħidulek ġgant posti u jafu jgħidulek. Infatti semmejt il-Romani meta nvadew il-Nord. Il-Nord huma rawhom nies massivi għax kif għattin dawn kollha fuq 6 piedi, 6 u 5 u hekk. Issa immaġina kif kien jaraw ġejjali kek tgħidlek dan xi xfih. Ta' żgur meta kienu nvadew pereżempju llum ngħidu l-Ingilterra. Daw l-ewwel ħaġa li ħaw meta marru hemmhekk raw il-White Cliffs of Dover. Balla nies jistennewhom. Isu seba fuqhom, seba blu, kienu bojot, dawn min jaf meta marru hemm xqalu, dawn nies x'inhuma, huma nies daw. Għax għalihom dak iż-żmien ħafna nies laqas kienu jemmnu li teżisti dil-gżira ta' l-Ingilterra. X'kienu jgħidula dak iż-żmien se jteżatt huma x'kienu jgħidula? Albin minn għalija. Kif jisimha? Albin, l-isem qadim tagħha. Ħafna nies kienu jemmnu li teżisti.
U kienu jgħidu li hemmhekk post fejn ħafna debijiet u ħafna minn dawl minn ħali li ma kellhomx, u mbagħad meta marħu hemm sabu dawn nies quddiem wiċċhom min jaf meta marħu lura ddiskrivewhom xi stejjer ħarġu minnhom daw hemmhekk jgħixu. Kemm messaġeraw għall-biċċa fil-jeg. Jgħixu dawn in-nies blu u dawn nies bla ħwejjeġ bojot u biċċeħiet. Aljeni. Hekk kienu għalihom dak iż-żmien. Eżatt, Patri Manuel Magri jirrakonta biċċa li jgħid li darba kien hemm kaptan u dafettillu joħroġ fil-baħar il-barrani sewwa li kienu jgħidulu l-Venezjal ukoll. Ġifieri l-baħar il-barrani meta taqbes qisu l-Mediterran. Dak il-baħar Mediterran huwa l-baħar ta' ġewwa, ġewwieni, u l-baħar il-barrani pa' speċi toħroġ fl-Atlantiku. U da kien dal-kaptan kienu marru bil-bastiment hemmhekk u kienu waslu fi gżira u raw lin-nies ta' dik il-gżira u kienu muswafa daw kollhom suf, kollhom xar jirrakkonta din ġifieri. U daw ġifieri mirdu bdew jagħmlu għalihom għax kienu resqin lejn il-gżira tagħhom u bdew jisparaw fuqhom, insomma u l-rakkont jgħid li daw qatlu ħafna minnhom tant li l-baħar sar aħmar bid-demm. Mbagħad kienu qabdu xi jidher li xi 10 minnhom tefgħu fuq il-vapur u ħaduhom biex iġibuhom lejn Malta, insomma. Amma daw mietu, insomma, ħafna minnhom u kienu baqgħu xi 2. Kienu qaxxulhom is-suf u hekk ġifieri u mbagħad baqgħu jgħixu għaw. Ġifieri hemm dil-ħrafa interessanti ħafna ta' Patri Manuel Magri li tirrakkonta dil-ħaġa lin-nies kienu differenti ħafna meta toħroġ barra mill-Mediterran. Issa kun qed ngħidu fuq dawn nies iż-żgħar. Hemm ħrafa żgħira illi kien irrakkonta Anton F. Attard. Anton F. Attard ma semmejniehx għadnax dak li ġabar l-ewwel ktieb fuq dawn il-karattri fil-fatt, ġifieri. U dil-ħrafa tirrakkonta fuq żewġ tibdiewa illi kienu għadhom kif lestew ix-xogħol u bdew mixin. U mill-bogħod derilhom naraw ġgant miexi. U allura dak il-ġgant pa' speċi daqs xfieħ pa' speċi miexi. Bdew jimxu warajh biex jaraw fejn sejjer. U aktar ma jimxu u aktar ma jimxu warajh, aktar dal-ġgant beda jiċkien. Filli kien kbir, filli jsir daqs raġel, filli sar daqs nanu, u baqa jiċkien sakemm sar daqs 7, xi żewġ pulzieri u xi ħaġa, ċkien daqshekk. U daħal ġo xaq. Ġifieri, xaq fil-blat. U daw bil-kurżità li kellhom marru u ippruvaw jaraw joħorġuhx minn hemm jew xi ħaġa insomma. U minn hawn minn hemm biex ma ntawwalx ġifieri daħareġ minn hemmhekk żgħir u qalulu x'inhi dil-biċċa qal fil-li kont kbir u qallu ma xina kont ġigant u kont nisraq, kont wieħed mill-ġiganti ħallilin, konna morru nisirqu. U sitti, dik li kienet tuħu ħsiebhom, kienet ikkastigatu lilu għaliex kien mar ma daw il-ġiganti jisirqu x'naf jien. U kellu il-palazz tiegħu, kellu d-dar tiegħu li kienet kbira, waqqata ġabita borġ u seta' joqgħod fiha bil-permess biex jidħol minn dax-xaq. Allura, ovvjament bis-seħer, biex jidħol ġo fih minn ġgant rid jiċkien u jsir żgħir ħalli jidħol fix-xaq. U dak insomma l-istorja tispiċċa billi daw żewġ tibdiewa baqgħu belħin marru jirrakkuntaw l-istorja r-Rabat. U ovvjament ħadd minnhom u mbagħad qalu ma ngħidu xejn iktar xi tqu bina. Imma storja interessanti li l-fatt li pereżempju fil-fatt qatt ma nafx b'karattri jiena illi jikbru jiċkienu b'dak il-mod, ġifieri, ħlef jekk ma jkunux xi sħaħar. Min jaf ukoll kemm forsi ġew stejja hawnhekk u ħadu stejja minna wkoll.
Meta per eżempju kienu jiġu mill-Afrika għaw, meta kienu jiġu meta ġew ir-Romani għaw, meta ġew l-Ottomani hawnhekk, daw dejjem jġibu l-kultura magħhom u dejjem jieħdu magħhom ukoll bħal-ikel, bħal-lingwa. Kemm ħadna lingwa mill-Ottomani, mill-Arab, Taljani llum il-ġurnata u l-Ingliżi fl-aħħar. Anka daw l-istejjem min jaf kemm hemm minnhom, hawnhekk ġieli nsemmu l-White Lady. Il-White Lady hija xi ħaġa huwa prodott mill-Ingilterra. Li hemmhekk tmur l-Ingilterra semmuha ħafna l-Blue Lady u ħafna kollha kuluri differenti jkunu daw. Infatti fil-folklore Ingliż hemm ħafna każijiet li jidħlu White Ladies u hekk tam. Imma dawn huma rewieħ sewwa ġifieri di ħafna drabi l-istorja tagħha li dik kienet tgħix ta' vera sewwa kienet tfajla. Pereżempju aħna di l-istejjer tal-mara l-Bajda u l-mara l-Kaħla pereżempju tal-Verdala. Di kien hemm xi kavallier li kien grazzja magħha insomma u minn hawn minn hemm insomma ma rridx rid jagħti xturu u x'naf jien u qatilha tafaħħa mis-sura l-isfel jew xi ħaġek mill-palazza għal isfel. Ġifieri u di baqgħet iddur u bħal speċi qisha ruħ mitlufa tistenna l-ġustizzja insomma. Għax waħda mill-istejjer tal-erwieħ ħafna drabi tkun illi daw jaqfu jidru meta inti tagħmilhom qudies. Ħafna mill-istejjer tal-erwieħ ikunu. Daw jibqgħu fid-dinja mhux għax iridu jkunu jibqgħu fid-dinja għax iridu jmorru fid-dinja l-oħra sewwa. Imma għax saret inġustizzja magħhom. Jew hemm xi ħaġa li ma lestewix u għadha mhux kompluta. Qegħdin jistennew illi xaħat jaħlisom ġifieri minn dil ħaġa. U ħafna drabi ġifieri meta issir xi quddiesa setat kienet xi propaganda biex jingħata l-quddies ta' ġifieri imma dejjem hekk kien ħafna drabi mill-istejjer. Semmejt il-quddies. Kienu jaċċettawhom il-Knisja dawn il-ħrejjef u hekk kienet xi ħaġa jew xi ħaġa li forsi jien naf kienu. Qed insemmi il-Patri Manuel Magri kien patri ġifieri dan. Alright, imma dan qed tisemmi bniedem wieħed u dan. Kien kontroversjali għax fil-fatt kienu jikkritikaw għalhekk eżatt. Imma inti jien naf bħala Knisja. Però naħseb ħafna mill-kritika kienet mhux għax forsi l-Knisja ma jemnux, mhux rajt ktib fuq il-witchcraft sħaħa Maltin daw l-istejjer fishom sena 1500 dawk li nħawi. Ħafna drabi l-Knisja meta kienu jikkritikaw lil patrijiet u hekk li jikbu fuq dawn l-affarijiet, mhux għax il-Knisja ma temminx bihom, iżda għax il-Knisja ma tridx li n-nies ikunu jafu b'dawn l-istejjer, għax kien hemm nies li jemmnu li meta dawn l-istejjer tkun tafhom u temminhom ittihom aktar saħħa. U kienu ħafna nies fil-fatt li biex ifejqu xi ħadd kienu jmorru għand tipikament nisa kienu jkunu li kienu sħaħa fil-mediċina, kienu joqogħdu jitolbu jgħidulek għamel ċertu affarijiet u għamel da ma wiċċek da żejt ma wiċċek. Il-Knisja ma ħeditx li jiġu dawn l-affarijiet għaliex għax il-Knisja kellha il-metodi tagħha. Eżatt. U jekk inti l-Knisja tgħidilha isma' talb ta' din qed jaħdem mela ġifi talb tal-Knisja m'għandekx bżonnu. Mid-dea kienet xi ħaġa. Żgur fil-fatt din hemm problema. Ħaġa jien naf forsi rekordjata li eżempju li semmejt int kien hawn l-Inquisition u kien hawn dan. Hawn Malta għax kien hawn xi ħaġa li tgħid tisma' għax forsi jgħidu ħrejjef jew allura kkondannawhom jew. Iwa, ħafna każijiet u naħseb anke mhux naħseb ġew pubblikati kotba. Jidher li hemm xi wieħed ngħid żgur bdew semmi daw il-każijiet ta' daw in-nies li kienu jagħmlu daw kienu jgħidulu x'ismu għaw il-riqi kienu jgħidulu kliem illi kienet tkun speċi ta' poeżija, ħafna drabi kienet tkun bl-Arbi pereżempju. Imma kien hemm anke b'lingwi oħrajn, naħseb anke bit-Taljan. Li trid tgħidha biex inti pereżempju fejn fien iġġal lil dak ir-raġel ħobbok jew nkella iġġal lil dak il-bniedem. Ġifieri Iva, l-ktib li qajtin Carmel Kassak inkitbu. Ejwa dak. Witchcraft Sorcery and the Inquisition li ftit xhur li qajtu.
daw id-dettalji anka jitri anka ċertu talpi u spells tissejħilhom li kienu jgħidu. Ħafna minnhom kienu Mamul ngħidu bil-Maltin, mamul ikun negattiv jew seħer jista' jkun pożittiv ukoll. Eżatt, ġifieri daw l-istek kienu jitwemnu mill-Knisja dak iż-żmien, però kienu dejjem jgħiduha u le dawk mhux veħa dawk ta' parsi u dawk ħrejjef, m'għaliex għax Knisja ħedet li inti tuża t-talb tagħhom. Mux it-talb taħat tiegħu, ma tmux għansaħħat, ma tqassis. Mux tajt daw l-istejja. Hemm stejja wkoll, pereżempju tal-Afrika, qatt smajtu l-kelma mambo jumbo. Bl-Ingliż meta tajt xi ħaġa bla sensa xi ħadd jgħidlek you're speaking mambo jumbo. Dik ġejja milux sirt naf. Ġejja minn fenomena veħa. X'kien jiġri? Huwa karatru veħa fl-Afrika, ma nafx fejn l-Afrika. N-nies jgħidu l-Afrika, però l-Afrika enormi, kbieħa, ma nafx eżatt minn fejn fl-Afrika. Però dak kien karatru, x'ismu eżatt minn ixċert, ma xi ħaġa simili ta' mambo jumbo. Jew ma'hum ġambu jew xi ħaġek. Li kien jiġri l-Afrika dak iż-żmien, ma nafx issa, ma dak iż-żmien li ġil seta' jkollhom nisa kemm iridu. Għandek ħafna nisa, għandek raġel wieħed, dejjem tinqala xi problema daw bejn jox di tgħidlu inti tħobb il-dik ta' minni jew di, insomma, li kienu jagħmlu b'dal-karattru ta' mambo jumbo kien ikun xi ħadd imlibbes, kien ikun raġel, tipikament jew raġel ta' daw in-nisa stess, jew kien kont niġi pereżempju jien fuqek inti ħabib tiegħi u ngħidlek ilbes ta' dal-karattru. Jistennew sakemm isu jibda jinżel ix-xemx, tanżul ix-xemx. U fil-bot jibdew jisimgħu ħafna ħsejjes, ħafna jjat, inti fil-bot. Kien jgħidu ġej dal-mambo jumbo. Għalfejn kien jiġi? Kien jiġi biex daw disputes, daw l-ġlied, isolvihom hu. Kif kien isolvihom? Mill-ewwel kien jasal, wara jagħmel ħafna ħsejjes. U kien kulħadd jisfen miegħu. Ħafna sfin u ikel u bon faħed u ġiġa. Mbagħad kien kellu di asna f'x tista' sejħla ngħidu sa stikka. The Rod of Authority kienu għalula l-Ingliżi. Kien jaqbad il-maħa li qed tikkawża l-problemi skontu. Kienu jorbtuha ma' xi ħaġa, jew jżommu għan-nies imma tipikament jorbtuha kienu. U jaqbad isawwata biha. U hekk kien isolvi l-problemi da. U dik kienet iddum ġieli sakemm jerġa' jitla' x-xemx. Ġifieri sigħat sħaħ, sigħat twal. U li ġieli ċabċbu u jieħdu pjaċir qed isawwat l-dilma miskina, ir-raġel tagħha stess probabbli jew inkella ħabib ta' raġel. U n-nisa mwerrin ħafna minnhom kienu jkunu għax kienu jafu li jekk jagħmlu xi ħaġa ħajġi dal-kaħettru dal-mambo jumbo għalihom. Qed ngħid kien iddum sakemm jerġa' jitla' x-xemx ħafna drabi sigħat, hekk għalihom kienu jsolvu l-problema. Ma mbagħad ma kienx terġa' teqgħed mhu jobsu min jaf għaliex. Ovvja, Ma min jaf dawl anka il-fatt l-Ingliżi ħadu għad il-kelma. Ħallit impatt. Fatti ħafna kliem u hekk ta' jkun u dawn l-ħrejjef u mbagħad joħorġu l-kliem u joħorġu impatt fuqhom. Ma xi ħaġa ma kienx jaf bija King Kong dan mambo jumbo. Anka xi ħaġa għaljena hekk, għax għalina aljena xi ħaġa. Ħallit impatt anka fil-lingwa dil-istorja. Min jaf kemm hemm anka bħalma tinti kliem li għas nafu minn fejn ġejjin. Żgur. Aħna pereżempju għandna u diġi minn waħda mill-ħrejjef pereżempju ma nafx għadix daqshekk popolari llum, imma pereżempju nagħmlu mod tkun qed tagħmel xi ħaġa u x'għad iġielek biex tagħmel xi ħaġa. Pereżempju jgħidlek ġib li dik minn hemm u inti ma tridx tobdih. U tgħidlu ajtappa. Ġifieri u għadhom jużaw għadik. Ajtappa ġifieri qed ngħid speċi issa billi qed tgħidli jiena mhux sa nagħmel li qed tgħidli. U di ġejja minn ħrafa li kien ġabar Manuel Magri ta' waħda tifla li kienet spiċċat mal-ġganta ma' dil-ġganta
illi kienet sassajjara, sewa isa bħal ta' Hansel and Gretel din bħal speċi, kienet lesta biex issajjara u hekk. Mbagħad kien dit-tifla kellha moħħa tajjeb u qaltilha biex x'ismu qaltlu għax ma tallimniex kif inkun ta' furnar, ħalli nara kif ħassajjarni u hekk insomma. U qaltilha oqgħod fuq il-pala ħalli narmek ta' furnara insomma, mbagħad qaltilha biex toqgħodhi u daħlet fil-forn. Imbagħad wara li ħelset mill-ġganta kien ġej il-ġgant. U hi tefat kollox fil-bir biex l-ilma għaw l-barmil u hekk, u meta qabdu l-aċċ qaltlu inti tkollok tinżel fil-bir, qaltlu għax qaltlu m'għandniex barmil. U dak niżel fil-bir. Mbagħad le, u kien hemm il-ħabel għax qed inħawwadha, ġifier bil-ħabel. Mbagħad beda satellani mela xrobt jiena. Qaltlu għaj tappa. Alla ħallik mill-lappa tellani. Qaltlu għaj tappa. Alla ħallik mill-lappa tellani, qaltlu għaj tappa u ntellak. U alla appa mela, qaltlu l-ħabel skappa u telleklu l-ħabel. Ġifieri dik ġejja minn dil-ħaġa minn dil-ħrafa illi ngħidu appa. Ġifieri waħda mill-affarijiet illi qatt ma smajta inti għaj tappa. Qatt ma smajta appa. Għaj tappa ġili smaj, però dill-oriġini tagħha. Infatti kienu jgħidula appa kienu darbtejn jgħidula. Appa l-ħabel skappa. Qatt ma smajta, ġati għadlek għaj tappa, nsaħi wkoll nismaħħa, però ġili smajta. Għaj tappa ġifieri mela le mhux ħanagħmel hekk għaj tappa. Ġifieri hekk tfisser. U anka ċertu nursery rhymes dawk għarra ġejja l-mewt għalik biex tixwi le. Dawk kienu kollha bbażati fuq dawn l-affarijiet u fuq sejjer u dan. Mhux hekk aħna ta' konna ngħiduhom anke inkun. Dik kienet logħba. Ma kontx naf xi tfisser dak iż-żmien kont żgħir kelli 5 snin, 6 snin, il-kunċett ta' ġej il-mewt għalik. Ma kontx nifhem xi ġifieri li ġej il-mewt għalik kienet ngħidha x'kont nisma'. Hija interessanti li t-tfal kienu dak iż-żmien il-mewt ma kienx daqshekk bot mill-familja, kienu jmutu ħafna trabi, kienu jmutu ħafna tfal, kienu żaru il-żar. Ġifieri allura isa kienet preparazzjoni wkoll għat-tfal isa biex ma jaħdux bi kbira, jew nkella kienet parti mill-kultura tagħhom. Kienu jilabu bil-mewt isa, raġej il-mewt għalik biex tixwik, biex taqlik. Jista' jkun għalhekk forsi nerġgħu mmorru għal dik il-konverzazzjoni li kellna, jista' jkun għalhekk il-mewt ġieli tkun magħha biex toħodha iktar tkun iktar preparata li int mentalment ngħidu meta xi timut ngħidu qiegħed f'post aħjar. Jekk inti timmaġina l-mewt bħala dil-marħa ġentili miegħek ġiet ħadditek għanqitek, forsi taċċetta naqra iktar milli ġi xi ħadd toqatlek, ġi xi ħadd toħadek. Dik interessanti wkoll. Fatti din ħaġa interessanti li dawn il-lob tara l-konsept warajhom u hekk eżempju bum bum il-bib Anġi Anġella jew u kien hemm ħafna iktar niftakarhom konna mmorru noqogħdu meta konna żgħar konna noqogħdu niġru ngħidu dawn il-kliem. Illum jien tgħidlix kif għattint, tgħidlix kienu jfissru ta' ġifieri, ma ġas kienu parti mill-kultura. Ma kienu anke per eżempju l-passju jiena saqsejt ġifieri nies minn pajjiżi differenti ġifieri fuq il-passju. U kważi kollha għandu xaħta differenti il-mod kif jilabu l-passju. Hemm min għandu numru differenti, per eżempju jgħoddu sal-10, hemm min jgħoddu sa' 9 imma jagħmluha differenti. Il-mod ta' kif kollha nagħmluh il-Maltin u għadu kif jintlab illum u li d-9 huma dawk id-9 xhur ta' tqala fil-fatt. Ħaġa kien jintlab mill-bniet il-passju iktar mill-missubin. Is-subin kienu jilagħbu affarijiet oħra, boċċi u affarijiet hekk. Il-passju kienet logħba aktar tal-bniet. U d-9 xhur hija d-9 xhur tal-tqara. L-ewwel titgħaddi xahar sa kemm tasal id-9. Kif taqqad id-9 inti kif ta' ġebla minn numru 1 tasal sa numru 9, imbagħad trid tikkapparra waħda minn dawk in-numri. U dak huwa il-baby tiegħek, baby ngħidu bl-Ingliż.
kien jgħidulu inti taqbad pereżempju n-numru 3 dak għall-baby tiegħek u tiħisem jekk trid. Qed tifhem? U ħadd ma jisterfes fuqu. Jiġifieri meta mbagħad imisshom huma jridu jitfgħu l-ġebla fuq kolossew imma jridu jaqbżuh ma jistgħux imissuh. Ġifieri da jew interessanti dan, ġifieri il-mod ta' kif intlab hawn Malta u di qatt ma ġiet moħħi. Iċċekkjaj stess konna ngħidulu l-baby aħna ma il-baby huwa l-baby. Ħafna mill-logħ assolutament tgħidli xi għal xi, kont naċċetta qatt ma ġietni f'moħħi dik. Hija parti mill-kultura tal. To be fair, hija ara kemm ilha qabel. Allora once you get iktar ma tmur qudiem iktar l-affarijiet mhux se joqgħdu jispjegawlek għal xiex u kif u xfatta konna morru ħan nilabu. Taqsek, musta tgħidlu għax baby u mhux baby jew anka l-boċċi kien hemm tal-mamma jew tal affarijiet li inti tgħid tisma' toħodhom for granted. Illi inti labt il-passju. Alright, tfajt il-ġebla, imma musta toqgħod tgħid għax qed tifhem. Dawn kollha jekk ma kunx eżempju xi ħadd bħalek sewwa tfittex dawn l-affarijiet ma tkunx tafx. Ma interessanti minn ħareġ bihom ukoll daw minn vintom u daw il-lob, ġifieri u vintaw ma ħsibx li vintaw mit-tfal, vintaw mill-kbar. Sewwax. U ma żmien dejjem iżidu jnaqsu magħha. Illi qabel it-tfal kienu jkunu dejjem madju l-ommhom sewwa u jew jaħdmu fir-raba u hekk u dik kienet l-edukazzjoni tagħhom dak iż-żmien. Allura il-ġenituri kienu jippreparawhom għall-ħajja b'dan il-mod billi anke waqt il-logħob ikunu qegħdin jitgħallmu affarijiet illi jippreparawhom għall-ħajja, ġifieri illi jafu meta jiġu għassiw il-no jafu li jridu jgħaddu minn dak il-proċess il-passju dak li hu ġifieri huwa il-proċess preparazzjoni qisu għat-tarbija. Interessanti ħafna ġifieri li daqs kemm hawn affarijiet. Illum dawn l-affarijiet ma nistgħux narawhom għax il-ħajja tagħna hija kompletament differenti, tfal imorru l-iskola ġifieri. Literalment ma tarax tfal barra llum. Mhux ħatlab fit-triq illum. M'għandekx ċans u m'għandekx. U jista' jkun kaġun li press li m'għandniex fejn ilagħbu daw l-istejjer ukoll jintilfu. Jekk inkun nafa jien l-istorja qabel forsi kont niltaqa' mal-bib tiegħi u li taf x'għalt li ommi, taf x'qalt li nanna fil-biem il-bellija. U l-tifel il-bellija x'inhi? Llum il-ġurnata. Ma jgħidulekx daw l-istejjer, u inti ma tmux ix-xeħed daw l-istejjer. Għalek forsi bil-mediums li għanna l-lum bħal film, television u għek tipprova toħloq tarġa ġib daw l-karattri l-lura biex forsi għax il-lum it-tfal jew aħna jew x'għandhom, eżempju l-internet. Immaġina tagħmel xi ħaġa fuq l-internet, television, awtomatikament ħajxorbuhom daw l-affarijiet, xi ħaġa tgħid tara mela aħna kennek jew bħalli qed tagħmel int podcast tgħid ikun hemm xi ħadd l-ostra veru. Hopefully bil-mediums li għanna l-lum narġaw nġibuhom il-pija. Għax jintilfu għedina, jintilfu ħassa jintilfu, pal-madna l-axħar darba, l-skopu li daw l-ħejjef jien. Nismaħħom għall-ewwel darba, ħafna darba nkun qiegħed hawnhekk u b'xi mod jew ieħor. Ikun hawn jew rekordju tagħhom jew ħeġġuna nies li għandhom daw l-istejjer jiġu jgħiduhom ġatt jikteb fuqhom xi jkun hemm xi arkivju x'imkien ta' daw l-istejjer. Għax ma ssir. Il-ħrejja f'tagħna huma għandhom affarijiet vera sbieħ ġifieri li kif tgħid pereżempju anke rispett lejn ix-xjuħ pereżempju, tifhem ikollok dan wieħed mill-eroj sewwa bin is-sultan ħafna drabi kien ikun u da jibda l-istorja billi għamla xi ħaġa ħażina, pereżempju kien hemm mara xi ħadd tipprova tieħu żejt ġo qoxra ta' bajda u jkissirielha qisu hekk għall-gost, jiġifieri. U dik tgħidlu nirrak tiżżewweġ is-seba' tronġiet mewwija. Insomma. Dan użadi, Jiġifieri. Issa ta' farfel jgħidulna tronġa. U da qabda l-kurżità. Rrid ikun jaf min huma s-seba' tronġiet mewwija u għal xi trid tixtieq taraħem jiżżewwiġhom. Insomma, u beda bda l-vjaġġ. Jiġifieri, u di l-ħrafa hija partikolari għalija li teħtieġ ħafna studju fuqha. Insomma, ma waħda mill-affarijiet anke l-eroj ħafna drabi mhux dak it-tip illi twielet jaf kollox u jaf jagħmel isaqsi.
ħafna drabi ma jkunx jaf fejn sejjer u jieqaf isaqsi xieħ pereżempju sewwa kien hemm xieħ u jgħidlu slim għalik nan. Għax ġmil ta' klim Malti sewwa u x-xieħ jgħidlu li ma kienx is-slim qabel il-klim kont nibilek bela u niġerek ġara. Nibilek, ġifieri nibilek sewwa meta tibla l-ikel. U niġerek ġara, tlifnija dil-kelma, aħna ngħidu ma nġerħekx ħafna drabi. Inti meta ġerraħ il-likwidu, tibla s-solidu. Mill-ikel tibla s-solidu u ġerraħ jew tiġraħ il-likwidu. U da għallu nibilek bela u niġirek ġara ġifieri nieklok, bażikament, rrid jgħidlu ġifieri. Imma dan is-sabiħ tagħha li hu rrid jurih pa' speċi illi għax kien xieħ irrispettaħu sellimlu. Sewwa ġifieri. Fihom daw il-messaġġi importanti u anke biex jilħaq jsib daw it-tronġiet mewwija irid jagħmel ċertu atti ta' karità. Pereżempju ikun hemm taraġġ maħmux li qatt ma x'ismu u x'ismu u jaħslu u jnatfu. Ikun hemm bieb li qatt ma nżebaħ u jiżbaw. Qed tifhem? Għax meta mbagħad jiġi biex jaħrab lura pereżempju il-mara li tkun tiġri warajh li kellha tronġiet mewwija tgħidlu bieb ingħalaq pereżempju ħalli ma jgħaddix. U jgħidilha le ma ningħalaqx għax kont ħalaqa biċċiet u ġabarni u żabaħni. Jiġifieri hemm daw it-tip ta' atti importanti li qisu kellu bżonn jagħmel biex hu fl-aħħar mill-aħħar meta jiġi bżonn għax fil-ħajja inti jekk tagħmel ħafna drabi tagħmel l-atti ta' karità u ovvjament imbagħad issib li dawk l-atti ta' karità tkun żrajti sa żerrija tajba u ssib li tiġi bżonna ġifieri. L-istorja simili bħal ta' Hercules li kellu jagħmel l-labors tiegħu biex jiġi aċċettat. Ekku. Għandha simili jmur posti differenti. Di seba' tronġiet mewwija hija vera storja interessanti ħafna. Anke daw is-seba' tronġiet mewwija huma interessanti għalija għaliex nara fihom simbolizmu li naħseb għadha rridu niskopru x'inhu. Għax waħda mill-affarijiet dawn meta beda jaqsama t-tronġa kellu seba'. Kull darba li jaqsama toħroġ tfajla minna. U tgħidlu ġuħ għaċ u ma kellux xit magħhom u tmut. U jibqa' jagħmel hekk sas-seba' waħda sal-aħħar waħda. U tgħid kemm hu ignorant. Qed tifhem? Jekk l-ewwel waħda qaltlu hekk u forsi t-tieni waħda qaltlu hekk, it-tielet waħda ma jaħsibx biex jitmagħha. Ma baqa' sejjer sas-sitt waħda. Imma jista' jkun li hemm ċertu simboliżmu li għadna ma skoprejniex x'inhu. Ġifieri intilef. Illum il-ġurnata forsi ma nifhmuhx laqqas. Eżatt. Ħafna drabi l-istejjer meta tgħidhom toħda fuq granted li n-nies ta' dak iż-żmien ħajfmuk. Għax ikunu affarijiet li kulħadd ikun għadda minnhom, però kif jgħaddu anke miżerjament 50-60 sena li mhuwiex ammont ta' żmien twil, il-ħajja tant tkun inbidlet. Anke l-interpretazzjoni taf tinbidel. Kif għadna l-ewwel anke għall-mostri, narġgħu naqgħu għall-mostri. Mostri dejjem tuha interpretazzjoni differenti. Min dak meta bdew nimmaġa kienu all right, il-bażi hemm tkun tax il-bellija dejjem fil-biex jew xi ħaġa tal-ilma. Imma dejjem huwa dik il-laqta li inti eżempju wara tkun hekk mela kienet sallura mbagħad kienet serb jew tibilla qed tifhem. Through the years naħseb l-affarijiet dejjem jiġu kif interpretati skont kif interpretawhom dak il-ħin, eżempju. Kien tal-biża dak iż-żmien, mhux tal-biża llum, jew għal dak il-bniedem. Allura inti trid toħloq xi ħaġa biex toħloq interess li huwa. Għax inti tadatta għall-bżonnijiet tiegħek imbagħad isek għall-iskopijiet tiegħek ta' dak iż-żmien. Hens li semma jora, eżempju tal-ġigant, mela ġigant inti għalik mhux ġigant, mela tagħmlu ikbar ħalli dam. Il-ġigant irid jagħmlu iktar ikbar. Allura tifhem. Dan il-podcast li għamilna meta kien hawn dak semmejna bħal ħrejjef ta' eżempju Brothers Grimm u Hans Christian Andersen kienu imma llum Disney għamluhom illi huma għatfall
Meta taqra il-Hans Christian Andersen, jien għandi collected editions ta' Hans Christian Andersen, jew ta' Brothers Grimm. Tant huma makabri, tant huma da li tgħid il-lost dawn fairy tales dawn huma letteralment xi ħaġa tal-biża'. Imma affarijiet Hansel and Gretel jispiċċaw isajru għalila, per eżempju, nafin. Di Little Mermaid semmejni għad-darba l-oħra spiċċaw għadda. Ġisa sapun fuq l-ilma. Stejħe jimbidlu ma' żmien. Li jimbidlu tal-imot, li tgħid tisma', all right, mela, for marketing purposes, għat-tfal, mela jenamlu għomu da. Għala xġi popolari. Xi ħaġa li t-tfal ħolqu park fuq dawn illi jaħdmu fil-roots tagħhom dawn l-istejjer vera jkunu makabri, vera jkunu dan. Imma le. Imma wieħed irid jara wkoll għaliex kienu hekk, jiġifieri għax il-kultura ta' dak iż-żmien kif kienu jaħsbuha u anke il-mod ta' ħajja ta' kif kienu jgħixu naturalment. U forsi anke l-istess storja kellha ru iktar qodma. Sewwa li forsi ġiet minn aħna nafu, let's face it, aħna nafu edizzjonijiet ta' Brothers Grimm, ta' Hans Christian, l-inkidbu, jien għandi edizzjonijiet ta' 70s, issa dawn inkidbu, min jaf meta nkidbu. Allora taf kienu literalment totalment differenti, tant dejjem biżminijiet. Dik l-istorja diġà kienet interpretazzjoni ta' storja oħra. Eżatt. Ġifieri. Niftakar sew f'Cinderella kien hemm ċertu nisa meta tippruvaw iż-żabuna jew x'kienet qataw. Eżatt. Ligamenti u swaba ta' saqajhom. Eżatt, dawn affarijiet. Biex jippruvaw qegħdu Żgur, imma dik fil-fatt huwa hija stqarrija b'saħħitha ħafna dik li biex tgħidlek li inti lest li taqta' biċċa minn ġismek imma biex tmur tgawdi il-lussu tifhem u tkun u tiżżewweġ il-prinċep hija xi ħaġa li lesti tagħmilha. Eżatt, immaġina issa dak iż-żmien kienu jgħidu immaġina. Ma mhux għat-tfal, mhux tajba tfal. Eżatt, ikollok tifel jew tifla tgħidilhom isma' qatta saqajja ligamenti ta' biex llum dak tal-ħġieġ qed tifhem. Erħiek tinkisser żarbuna ta' xi xorta tal-ligamenti. Għamillek ħafna. Eżatt, għamillek xi 20 punt. Ma qed tifhem l-interpretazzjonijiet tagħhom ivarjaw immensu. Dawn vera interessanti dawn il-tnej il-ħrejjef ta' Brothers Grimm, u hekk veru. Ejja, għandna dil-ħrafa, Torsinella, li hija simili ħafna ta' Rapunzel. U għandha l-istess prinċipju sewwa ġifieri, u isa din is-simbolizmu tagħha jista' jkun li dak iż-żmien taf inti tfal jew kienu jitwildu morda jew nkella kienu jmutu kmieni. Jew xi ħaġa din tiġi din il-qisa saħħara bil-Malta ngħidulha n-nannawla sewwa ngħidulha n-nannawla. U di toħodha f'dan qisu tista' tgħidlu qabar kważi kif inhu sewwa dat-torri li għandu bibien u m'għandu xejn ġifieri maqful hemm ġewġa fiha. Ġifieri qisha dil-istorja ta' Torsinella simili ħafna ġifieri di tgħidilha Torsinella dendel xarek żbula ħalli titla' l-annawla sewwax titfa' xara l-barra u titla' miegħu kienet hi. Imma mbagħad kien hemm ġidan bin is-sultan insomma u x'nafien u nexxilhom jaħarbu. Ma jaħarbu permezz ta' daw il-kobob tas-suf li kienu tas-seħer, pereżempju li kienu tan-nannawla li huma qed jaħarbu jitfgħu pereżempju is-sewda kienet tagħmel kull imkien ċappar lam, il-bluna kienet tagħmel il-baħar pereżempju u l-ħamra kienet tagħmel in-nar jew xi ħaġa insomma. Imma le, il-prinċipju li qed ngħid jiena hu li qisu hemm din il-ħaġa li tarbijax fil-bidu taf ġara Torsinella u Rapunzel hija Ravanella għandihun, jiġifieri hija biċċa ħaxixa sewwa. Ġifieri da kien hemm la il-missier laqas l-ommar taqta' xi ħaxix u ħarġet din għandna qaltilha ħa x'intaqta dak tiegħi. Għaltela għandi bżonnu dax, għandi bżonn nagħtih lill-mara pereżempju għax kienet ma tiflaħx. Għaltela mela hu li għandek tieħu għallu ma basta nagħmlu dak il-patt li meta titwieled it-tifla tieli. Isa kien hemm l-idea illi t-tfal jistgħu jittieħdu, qed tifhem jistgħu ma jibqgħux tiegħek.
Aħna naħseb ġibnija mill-Ewropa dil-ħrafa, imma jidher li ikollhom daw it-tallimiet jew nkella da simbolizmu moħbi fihom li jistħoqilhom li wieħed jitkixxef aktar. Nisom paħabboli. Palma ngħidu aħna. Kollha jkollhom. Qegħdin waslu messaġġu. Titqis li narġajt palma qabel, ġifieri it-tfal ma kinux imorru skola ħafna drabi, kienu jkunu madju l-ommom fil-ġewwa u hekk u ħafna drabi daw kienu preparazzjonijiet għat-tfal għal-ħajja, għad-dinja tal-kbar u għal-futur u x'ġej x'għandu jsir minnhom u hekk ġifieri. Issa ovvjament biżmien tinbidel sewwa ġifieri l-ħaġa, ma għalhekk wieħed tajjeb li jipprova jara forsi x'kienet il-raġuni prinċipali tal-ħolqien ta' dik il-ħrafa u l-eruq tagħha minn fejn ġew. X'ngħidlek, grazzi ħafna tal-li ġejt, interessanti ferm kien il-konversazzjoni. Meta trid ġej għall-bibien miftuħin ħafna affarijiet qed nismagħhom l-ewwel darba u jiena x'kifat biex issibhom dawn l-affarijiet diffiċli ħafna. Ekku, jien nittama ġifieri forsi anka b'dak li għedna fl-imkien hawnhekk ikun hemm jinħoloq iktar interess fuq il-ħrejjef. Jien nixtieq li anka l-ġenituri jippruvaw isibu dawn il-ħrejjef kif qed qabel ma tantx kodba tagħhom, imma hawn xi ftit jiġru, ġifieri li jippruvaw anke jaqrawhom l-tfal għax jerġgħu jixeqlu dik il-fjamma u l-immaġinazzjoni. Jien għamilt l-istess bibni sewwa, ġifieri rajtlu dawn l-istejjer u kuntent naħseb illi tela. Infatti t-tifel tiegħek issa għandu comic it l-Amazon u għaw. Iwa, le, fil-fatt jisu ħadik il-linja tal-fantasija wkoll tista' tgħid. X'ismu bħalissa? Il-ktieb, right? Il-graphic novel li ħorġ Hegelian dialect. Hegelian dialect. Isa fuq il-filosofija ta' fil-fatt kont ngħidlek di ġieli smajt. Il-filosofija tal-Hegelian dialect. U ġifieri il-cartoons tiegħu pa' speċi huma umoristiċi ħafna qed wassal dal-messaġġ b'dal-mod ġifieri, insomma. Adattata għan-nies tal-lum wara l-ġuventù tal-medium tal-lum. Ekku. Grazzi ħafna. Proset lilkom. Grazzi ħafna l-oħi tal-li ġej, ma nafx xejn tagħmel nerġa' ngħid. M'għandix idea. Jien sibt il-bib miftuħ u dħalt. M'għandix dubju. Nabuħa ma l-sound engineer ngħidu li ġibna naqgħu ċokolata. Importanti ta' xawqa. Għandu għamel veru. Nħobbuh il-mekon, nħobbuh. Il-king. Taħħax sawatni kif noħħeġ. Ejwa. Grazzi ħafna tal-li ġejtu. Grazzi proset il-Michael. Ta' tiġi ġejja bil-qalb kollha naqbdu kawmijiet minnhom daw l-istejje. Kif kollha kemm huma nitlu f'dettall bħal matlek, qatt ma smajthom daw u bosta nies li qatt ma semgħuhom daw żgur. Jew ikunu semgħu ma jkunu semgħu verżjoni oħra differenti. Għax da jaf li ċertu ħula jkollhom dik l-istorja ma tkun varjazzjoni differenti. Di xi ħaġa li kulħadd ħajsib interessanti. Grazzi ħafna. Grazzi lilek. Thank you, Lee.